L-istorja klassika ta' kif Liljun Simba jirnexxielu jikseb mill-ġdid it-tmexxija tar-renju tal-annimali wara li jeleb lil Sejjuħ Skar kienet l-istorja li rat l-aktar Maltin jikkonkorru għas-swali taċ-ċinema biex isegwuha. Dan hekk kif il-film The Lion King kien l-aktar popolari f'pajjiżna s-sena l-oħra. Fil-fatt il-fuq minn 10% tan-nies li marru ċ-ċinema s-sena l-oħra marru biex jaraw dan il-film. Dan ħareġ minn stħarriġ tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika li wera wkoll kif il-film popolari Aladdin ukoll ġibet numru kbir ta' nies lejn is-swali taċ-ċinema Maltin b'iktar minn 7% tan-nies li marru ċ-ċinema s-sena l-oħra marru jaraw dan il-film. Dan fil-waqt li l-film Joker kien it-tielet l-aktar wieħed li marru jaraw nies. Is-sena l-oħra swali taċ-ċinema urew ftit aktar minn 400 film ġdid, b'kull wieħed intwera medja ta' 71 darba f'waħda mis-swali taċ-ċinema madwar pajjiżna. F'pajjiżna s-sena l-oħra kien hawn 6 stabilimenti taċ-ċinema irreġistrati f'pajjiżna, b'2 minnhom kienu Foundesh. B'kollox f'sena l-istabilimenti lokali biegħu ftit anqas minn 750,000 biljett. Dan fil-waqt li produzzjonijiet lokali għamlu qlieħ ta' 99,000 euro gross f'650 wirja. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.